Rrid noħloq xi ħaġa li mhux assoċjata mal-ġeneru. Xtaqt li nneħħi dik l-idea li teżisti dwar x'jista' jilbes raġel u x'tista' tilbes mara. Kien dan l-ewlieni wara x-xogħol li preżenta Jethro waqt il-Fashion Week ta' din is-sena bl-isem ta' Rogue, sfilata li permezz tagħha rebaħ l-unur New Up and Coming Fashion Designer Award. F'kummenti lil Net News Jethro spjega li l-isfilata kienet tinkludi 3 irġiel u 2 nisa biex bekk l-isfilata tkun iktar inklusiva. Kelli 3 irġiel u 2 nisa. Xtaqt li ninkludi 2 li huma biex nagħmilha iktar androgynous u kind of biex noħroġ il-messaġġ li bħala kollezzjoni as such kull silhouette li kien hemm jista' jintlibes minn 2 li huma. Rrid noħloq kind of xi ħaġa li hija genderless as such. Jethro stqal li Rogue tirrappreżenta ħafna lilu nnifsu. As such bħala silhouettes tista' tilab u tesprimi ruħek bl-immod kind of trid u jisek kind of tneħħi dik il-linja li hemm bejn raġel x'jista' jilbes raġel x'jista' tilbes mara bażikament. Tantu hekk li l-kollezzjoni kienet inspirata mill-vjaġġ ta' ħajtu u kienet il-mod kif hu jesprimi minnu. Meta kont iżgħar kien iħossni li ma stajtx esprimi ruħi sew bil-mod kif nilbes u xtaqt li niżviluppa dik il-ħaġa u peress li ġieli l-mod kif nilbes wanqa kontroversjali kind of xtaqt li bħala collection tkun xi ħaġa li kind of tesprimi jien min jien u kind of it's very individualistic u self-expression based bażikament. U stqarru koll li s-suq għal din it-tip ta' moda mhux daqshekk kbir f'pajjiżna kif bosta għadhom jilbsu il-biss iktar standard. Speċjalment fejn jidħlu ħwejjeġ l-irġiel speċjalment bħala tip ta' ħwejjeġ u silhouettes dejjem ishom jilagħbu aktar safe u imorru għal dak li huwa standard. Imma ovvjament hawn nies bħali fil-pajjiż li I'm sure li jkunu jridu jilbsu like xi ħaġa naqa' differenti. Jethro huwa student li għadu kemm spiċċa l-kors tal-moda fl-MCAS fil-livell ta' baċċellerat fejn flimkien mal-kumplament tal-klassi huwa ikkompeta fil-Fashion Week li sar f'Lulju fejn fi kliemu stess spjega li dan il-kors huwa wieħed estensiv ħafna. Bħala kors as such kellna 2 courses, kellna Advanced Diploma sentej u l-BA 3 snin. Issa jiena qabel l-Advanced Diploma kont qatt ma użajt magna tal-ħjata. So ovvjament bħala kors vera għeni niżviluppa l-skills tiegħi biex inkun nista' actually nasal hawnhekk f'Malta Fashion Week bażikament. Fil-futur Jethro qal li jixtieq isifer biex ikompli jiżvolġi t-talent tiegħu u jibni il-brand tiegħu.